L-Imnara, ir-rivista tal-Għaqda Maltija tal-Folklor, tiġbor fiha artikli dwar it-tradizzjoni orali u dwar bosta oqsma oħra tal-ħajja tagħna. Ġużi Gatt qasam magħna xi ħsibijiet dwar din ir-rivista. L-Għaqda tal-Folklor ġiet imwaqfa uffiċjalment imma 3 xhur wara li Malta ħadet l-indipendenza, ġifieri fl-21 ta' Diċembru 1964. Da ma jfissirx li l-biċċa ma kienx ilha tinħema u dawk in-nies li daħlu fil-kumitat tal-Għaqda l-ewwel darba kienu ilhom ħafna attivi fil-fera tal-folklor f'Malta insomma. Fosthom kien hemm ngħidu aħna Nino Cremona u Giuseppe Cassar Pulicino li kienu l-presidenti onorali u fil-kumitat kien hemm nies bħal Giuseppe Gallia u Giuseppe Cardona insomma. Però l-Imnara bdiet toħroġ bil-ħidma tal-Guido Lanfranco fl-1978. Jiġifieri għaddew 6 snin, ma sa tant il-ħidma u l-linja tal-Għaqda kienet l-iktar fi programmi li kienu jagħmlu il-membri tagħha bħala individwi jew bħala membri fuq ir-Rediffusion li kienu influenti ħafna u xi taħdidiet pubbliċi li kienu jsiru dak iż-żmien. L-Imnara ġiet fi żmien meta bdejna narfu li l-ħajja tal-bniedem inbidlet. Ngħidu aħna ġifieri l-ħajja ta' tfuliti imqabbla ma' tfulit mistieri kienet differenti ħafna. Imma t-tfulija ta' mistieri imqabbla ta' mistieru ma' nannu ma kienx daqshekk differenti. Ġifieri fi żmien mela jiena tajt mill-kuntatt tad-dinja ta' li għex fiha nannuwi sewwa. Dan kien ġara ħafna nies oħra. Allura l-Imnara u l-folklor kienet strumentali biex ġabret flimkien it-tifkiriet ta' twelidiet, ta' tfulija, ta' żwiġijiet, tan-namur, tat-tqala, tal-imwiet, tal-festi, tal-qubbajt, ta' fentu tal-ġimgħa l-kbira tal-Karnival li kien hemm bżonn li ġabru għaliex konna fi stat fejn il-ħajja qiegħda tinbidel. Issa fil-preżent l-Imnara u l-Għaqda tal-Folklor qiegħda tipprova tkopri dawk l-oqsma kollha tal-ħajja illi qabel ma konniex nagħtu każhom ngħidu aħna kuntenti ħafna illi għandna sensiela ta' artikli fl-Imnara illi ikopru l-ismijiet tal-postijiet qodma ta' madwar ix-xatt kollu ta' Malta u Għawdex jew kważi kollu għax dawn l-ismijiet antiki mhux biss għandhom interess lingwistiku ngħidu aħna imma t-tifsiriet tagħhom għandhom ukoll informazzjoni storika. Pereżempju darba kien sar studju biex jaraw kemm hawn ismijiet li jinkludu l-kelma bir, il-kelma ġnien, il-kelma għalqa, il-kelma bur, per eżempju l-kelma għadir, u minna tista' tieħu sens inti tal-istorja tal-bidja f'Malta wkoll sewwa. L-Imnara toħroġ darba fis-sena sewwa u għal ħafna żmien stajt takkwista biss jekk inti tkun membru tal-Għaqda. Hekk għadu kważi ma mhux għal kollox għax issa l-Imnara qed tiġi stampata għandna pubblikatur u kull ma wieħed irid jagħmel li jfittex l-Imnara fl-internet, online, sewwa u jara xitla u hemmhekk isib minnu pubblikatur u anki il-mod ta' kif jikkomunika magħna bħala Għaqda biex jekk irid jimla formula u jsir membru. Jiġifieri wieħed irid ifittex il-paġna tal-Facebook tal-Għaqda tal-Folklor u fiha jekk ifittex ftit hemm formula ta' wieħed kif wieħed jista' japplika u jirċievi l-Imnara id-dar. Imma il-kopji l-antiki qegħdin online issa l-antiki net jiġifieri u dawk tal-aħħar snin jistgħu jinxtraw ukoll. Aħna s'issa nirringrazzjaw l qatt ma kellna diffikultà biex insibu l-kittieba sewwa imma dejjem attenti għall-kittieba ġodda u għandna post għalihom. Kull min irid jiktbilna jekk jista' jkun kitba bil-Malti sewwa u ma jimpurtax aħna għandna sens wiesa' ħafna ta' x'inhu folklor huwa l-ħajja soċjali tan-nies. Aspetti li forsi qegħdin jintnesew ftit hemm ħafna minnhom jiktbulna jekk jista' jkun mhux artikli twal ħafna ħalli ma jgħux l-ispazju ta' ħadd ieħor imma nħeġġu aħna ninkoraġġixxu li n-nies jikkomunikaw magħna u jekk wieħed jixtri l-Imnara
jkollu aċċess għandu l-mod ta' kif jikkomunika magħna faċilment b'email jew bitra jew b'indirizz u nagħmlu minn kollox aħna biex nippubblikaw ix-xogħol ta' kulħadd li hu tajjeb. Sewa, jekk hemm bżonn għada pitada l-Limnara toħroġ aktar minn darba f'sena. Sewa, għax inħossu li qed nitlaqa' tajjeb u qegħdin nimlew vojt jew bżonn fil-kultura Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.